Jidher li minn għamel iż-żewġ bombi f'Boston, bombi li ħażu l-ħajja ta' 3 persuni ċivili fosthom tifel ta' 8 snin li tweġġa' jew joqtol l-akbar ammont ta' nies possibbli kif biċċiet ta' nylon u metall jidher li tpoġġew mal-bomba biex l-impatt ikun ferm akbar. Fil-fatt ritratti li ppubblikat l-FBI jitfgħu aktar dawl fuq l-esplużjonijiet li seħħew waqt il-maratona f'Boston. Dawn ritratti juru basket ta' kulur iswed u pressure cooker li ntuża bħala splussiv. Splussiv li s'issa qatel 3 persuni li kienu qed jattendu għal din il-maratona. Jidher li l-investigaturi elevaw ukoll numru ta' batteriji u materjal elettroniku ieħor li seta' intuża biex jiġu skattati dawn il-bombi. Dawn il-partijiet tal-esplussiv li huwa maħsub li ntużaw waqt din l-esplużjoni intbagħtu f'laboratorju xjentifiku fi Quantico, Virginia biex issir rikostruzzjoni tal-bomba. Dan il-materjal li ntuża fil-manifattura ta' dawn iż-żewġ bombi wassal biex diversi persuni ntlaqtu mill-esplużjoni spiċċaw tilfu partijiet minn ġisibhom kawża tal-metall u materjali ieħor li tarfuhom. Tkellimna ma' Tony Grishti, Malti li għaix propju f'Boston dwar is-sinifikat ta' din il-maratona għar-residenti ta' Boston. L-ewwel stat huwa xokk u daqsxejn panik. Security-wise, security hawnhekk hija dejjem relativament għolja jekk ikun parti minn Ewropa. Però ovvjament ix-xokk inħass il-maratona mhux kellok il-feeling next year mhux tkun l-istess bħalma kien hemm s'issa. Sa dan it-tant għada l-ħamis il-President Amerikan Barack Obama mistenni jżur il-post mill-qud minn dan l-inċident biex jagħti ġieħ il-persuni li tilfu ħejthom f'dan l-attakk, lider illi kien wieħed terroristiku. Sa dan it-tant il-bieraħ filgħaxija eluf ta' persuni nġabru fil-post tal-inċidenti f'ġielta talb għal dawk il-persuni li tilfu ħajjithom kif ukoll dawk li għadhom qed jiġġieldu għal ħajjithom.